Cleven Ellul mill-Ikliem ta' 29 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu fi triq li mdina ħal-Qormi fl-4 ta' dalgħodu. Il-ġuvni li kellu karozza ta' tip Smart Passion kien ġej minn tieġ f'sala fl-Akwati ta' Ħal-Farruġ u hu nieżel lejn ħal-Qormi laqat ir-roundabout u nqeleb biex ġie fin-naħa l-oħra. Fuq il-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili biex jaqilgħu il-ġuvni mill-karozza li nqelbet. Issejħet ukoll l-ambulanza li ħadet lill-ġuvni l-Isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li qiegħed fil-periklu tal-mewt. Għal-ħabta ta' 8 ta' filgħodu l-karozza tneħħiet minn fuq il-post minn membri tal-Pulizija, iżda t-triq qatt ma kienet magħluqa għat-traffiku. Fid-diskors tiegħu fit-tmiem il-Kungress Reġjonali f'Għawdex, il-mexxej Laburista Joseph Muscat jgħid li hemm bżonn aktar xogħol f'Għawdex għal Lawċin. Il-mexxej Laburista jgħid li baqa' li l-Partit Laburista ser jaħdem mal-privat biex jiġġenera aktar postijiet tax-xogħol. Differenza mill-Gvern preżenti, il-Gvern Laburista meta jiġi ppreżentat bi proġett li jaqbel miegħu ser ineħħi l-burokrazija min nofs biex dan jitwettaq. Jgħid li Partit Laburista fil-Gvern Lawċin ma jkunux kostretti jitilqu minn Għawdex, iżda jagħmlu dan biss jekk din tkun l-għażla tagħhom. B'differenza mill-Partit tal-Prim Ministru, l-Partit Laburista ma jitkellimx biss, iżda jitkellem, jiddeċiedi u jimmaterjalizza l-idejat tiegħu. Tkellem dwar in-numru ta' proġetti li dejjem jitwedu għal Għawdex, iżda jibqgħu ma jsirux. Jgħid li għall-Partit Laburista Għawdex huwa priorità, mhuwiex biss xi ħaġa temporanja jew ta' dak li jkun fadal. Għawdex għandu l-potenzjal u jrid ikun realizzat. Fl-aħħar 3 snin id-dejn tal-Gvern żdied b'aktar minn 1,500 miljun euro. Dan ifisser li 27% tad-dejn kollu li għandu l-pajjiż sar minn wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Fil-baġit li għadda l-Ministru tal-Finanzi kien poġġa mira li sa Diċembru 2011 id-dejn jiżdied għal 4,457 miljun euro. Imma 6 xhur qabel Diċembru d-dejn tal-Gvern ċentrali kien diġà laħaq l-4,528 miljun euro. Iġifieri sa Ġunju biss id-dejn kien diġà qabeż il-mira tal-Gvern għas-sena kollha b'71 miljun euro. Meta jkun inkluż id-dejn garantit mill-Gvern id-dejn totali jitla l-5,550 miljun euro. Iġifieri aktar minn 85% tal-prodott gross domestiku. Iċ-ċifri tal-NSO juru li din is-sena biss id-dejn kompla jiżdied b'277 miljun euro. Meta wieħed iqis il-finanzi li ntużaw għas-self tal-Malta u tal-Greċja kif ukoll għal garanziji oħra l-Fond Ewropew ta' Stabilità, jibqa' 40 miljun euro dejn riflessi f'din iż-żieda li għadhom mhux spjegati mill-Gvern. Illum il-Kunsill Transitorju Libjan mistenni jiddikjara Libja ħielsa. Sa dan it-tant minkejja li saret l-awtopsja fuq il-katavru ta' Muammar Gaddafi għad hemm konfużjoni sieħa dwar kif inqatel. Id-difna tal-Kurunell Muammar Gaddafi mistennija ssir fil-jiem li ġejjin forma privata. Ġibril qal li xtaq li Gaddafi jingħata ħaj biex bekk ikun jista' jisma' l-ġustifikazzjonijiet tiegħu fawla fil-qorti. Ġibril qal li bħalissa l-akbar sfida il il-poplu Libjan ikun maqut. Fit-Tunezija llum bdiet il-votazzjoni għall-elezzjoni. Din hija l-ewwel elezzjoni f'pajjiż Arbi minn mindu bdew ir-rivoluzzjonijiet. 9 xhur ilu tneħam il-poter l-eks-President tat-Tunezija Zinedine El Abidine Ben Ali. Ben Ali ħarab mill-Tunezija fl-14 ta' Jannar. Il-votanti mistennija jtellaw 217 siġġu fil-Parlament. Il-Partit Politiku Iżlamist Ennahda mistenni jirbaħ. 7 miljun persuna mistennija jivvotaw. Aktar minn 100 partit politiku ikkontestaw għal dawn l-elezzjonijiet. Min jitla fil-poter mistenni li jagħmel kostituzzjoni ġdida fi żmien sena. Illum il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qed jiltaqgħu sabiex jieħdu azzjoni fuq il-kriżi finanzjarja tal-Unjoni Ewropea. Il-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel qalet li temmen li sa nhar l-Erbgħa il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea ikunu għamlu pjan sabiex jipproteġu l-ewro. Il-mexxejja tal-pajjiżi li jużaw l-ewro mistennija jiltaqgħu imbagħad wara nofsinhar u jerġgħu jiltaqgħu l-Erbgħa. Sa dan it-tant il-bieraħ il-Ministri tal-Finanzi tal-pajjiżi fiż-żona euro approvaw is-self ta' 8 biljun euro fl-attentat biex l-ekonomija tal-Greċja issalva. It-tempa l-kumplament tal-jum ser ikun ftit jew wisq imsaħħab waqt iċ-ċemxin matul il-jum. Viżibilità tajba, riħ ħafif mill-Grigal, baħar ħafif, imbagħad ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 22 grad, l-ogħla temperatura 22 grad, l-inqas temperatura 17 grad, indiċi UV 4.